Monsignor Carmelo Refalo, rettur tas Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu, Wist Reverendu Arċibrit Kanonku David Farrugia, saċerdoti, wist rispettabbli sindku, membri tal-Kunsill Lokali, Sinjuri. Il-lejla tajba. Nilqakom għall-Akkademja Mużiko Letterarja organizzata mill-Parroċċa ta' Kaddingli, waħda mill-attivitajiet prinċipali li bihom qed tfakkar il-75 anniversarju mill-ġrajja tal-ewwel ta' Novembru tal-1950, meta il-Papa Piju XII ipproklama bħala tomma tal-fidi li il-Madonna, meta spiċċatilha l-ħajja tagħha hawn fl-art, ġiet imtella fis-sema bir-ruħ u bil-ġisem. Nilqamana wkoll lil dawk li qegħdin isegwu din l-okkażjoni li qed tixxandar dirett permezz tal-paġna tal-Facebook tal-Parroċċa u l-istazzjon UTV. Din l-Akkademja Mużiko Letterarja tittella bil-kollaborazzjoni tal-Kunsill Lokali u wkoll ir-Reġjun Punent. Jieħdu sehem il-Kor Parrokjali Reġina Ċeli, Orkestra, is-Sopran Karen Camilleri, it-tenur Charles Vincenti, il-kantanta Xarel Mekallef u solisti Lea Bonnici, Katrina Tanti u Martina Tanti. Ix-xogħlijiet letterarji magħżula se jinqraw minn Rita Karwana u Joyce Saliba. Nagħtu bidu għal din is-serata bl-innu Ave Maris Stella, Slim Alik, Kewba tal-Baħar. Dan l-innu jirrifletti titlu antik li jingħata lill-Madonna, Kewba tal-Baħar, li ma' żmien id-devozzjoni leha infirxet sew. Għalkemm fl-Evanġelu ma nsibu qatt lil Marija assoċjata mal-baħar jew mal-kwiekeb, dan it-titlu joqgħod tajjeb ħafna l-Marija meta nifhmu t-tifsira tiegħu. Marija hija dik il-kewba li tmexxina u tagħtina direzzjoni fil-vjaġġ tal-ħajja tagħna, kemm meta l-baħar ikun kalm u wkoll meta jkun imqalleb. Marija Kewba tal-Baħar tfakkarna li aħna rridu naslu fil-port li mhuwiex hawn, iżda fis-sema pajjiżna. U l-vjaġġ tagħna fil-ħajja irid iwassalna hemmhekk, għand il-mulej, u naslu hemm b'qalb ferħana u fil-paċi. Ave Maris Stella u innu medjevali Marjan li tul is-sekli kienu diversi l-kompożituri li immużikaw il-versi tiegħu. L-innu fil-verżjoni li se nisimgħu, kompożizzjoni tal-Maestro di Kappella tal-Parroċċa ta' Kaddingli, James Chappell, jindaq u jitkanta fil-vġili tal-festa titolari ta' Santa Marija. U għal-innu li lejlet il-festa jilqa' fil-Knisja Arċipretali il-purċissjoni ta' translazzjoni solenni tar-relikwa tal-Madonna. Nilqgħu fostna lill-Maestro Chevalier James Chappell li se jidderiġi il-kor u l-orkestra.
Huma miet il-kompożituri li selmu lil Madonna b'Ave Marija. Għall-okkażjoni tal-lejla intażlet Ave Marija ta' Uberto Pieroni. Imwieled fl-1952 f'Correggio, belt żgħira fl-Italja, Pieroni kompona bosta xogħlijiet sagri u sekolari fosthom qudies u xogħlijiet li ġew interpretati internazzjonalment. Il-kompożizzjonijiet tiegħu rebħu diversi premijiet. Mill-pinna ta' Uberto Pieroni, l-Orkestra d-Doq Ave Marija.
Għaċ-ċelebrazzjoni tas solennità ta' tluħ fis-sema tal-Madonna l-15 ta' Wissu, il-Knisja Kattolika għażlet għall-Evanġelu r-rakkont minn San Luqa tal-ġrajja meta Marija marret iżżur il-qariba tagħha Elisabetta. U b'risposta għall-laqgħa sabiħa li rċeviet minn għandha, Marija lisnet kliem ta' tifħir lil Alla, il-Magnificat. Il-verżjoni tal-Magnificat li se nisimgħu titkanta mis-sopran Karin Camilleri i kompożizzjoni ta' Monsinjur Marco Frisina. Imwielet Ruma fl-1954 dan is-saċerdot Taljan u kompożitur magħruf ta' mużika sagra, liturġika u ċinematografika. Fl-aħħar żjara ta' Monsinjur Frisina f'Malta, Maestro Chapel ikkolabora mill-qrib miegħu u flimkien tellaw programm ta' mużika sagra fil-Katedral tal-Imdina. Tal-lejla hi r-raba verżjoni ta' Magnificat li Monsinjur Marco Frisina kompona. Kitiba għall-kantanta Mina fl-1999. Ma nlumkomx jekk waqt li se tisimgħu dan l-innu tinħasdu xi ftit għax fil-waqt li tistennew innu ta' ferħ, il-kompożizzjoni tinstema' serja, jekk mhux ukoll drammatika. L-istess ġrala fil-fatt il-kantanta Mina li għall-ewwel ħassitu nieqes mill-ferħ, iżda l-kompożitur wieġeb li ma jikkunsidrax il-Magnificat bħala kantiku ta' ferħ imma aktar bħala kantiku epiku. Il-ferħ qiegħed hemm imma hu ferħ qawwi minsuġ ma' kliem li jekk nisimgħuh sewwa u tassew qiebes, radikali, għax jitkellem mill-lit ta' Alla li taqleb il-qawwiet tad-dinja ta' taħt fuq. Lid-dinja jogħġbuha nies sinjuri, awtorevoli, li jħossu li ma jista' jirbħilhom ħadd. Imma lil dawn Alla jagħżel li jwarrabhom għax lilu jogħġbuh l-umli, iċkejknin u jimla bil-ġid lil dawn. Marija taraf u tisqarċa rutont bil-kliem u bil-fatti ta' ħajjitha li Alla ma jfittix lil minu kbir imma jfittex lil min jagħti spazju lil kobor tiegħu. Għalhekk Magnificat, ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej.
Mal-medda ta' żmien inkitbu diversi xogħlijiet letterali li jagħtu ġieħ lil Marija Assunta. Il-poeta nazzjonali Don Carlo Sajla kiteb innu mill-isbaħ lil Marija tila s-sema. Taqra Rita Karwana. Iftaħ qalbek għalena tas-sema, ġens nisrani li taf it-tiġrib, għax min jaraf ma' Kristu jissalla għandu ran ta' ġieħ fis-salib. Ħares lejja is-sultana tan-niket li ma bina il-Kalvarju sofrit. Tila s-sema bħal bina rebbieħa għamet ħilsa minn ħdan tal-imwiet. Tila s-sema wiċċa jiddi bħaż-żernieq ta' jum sabiħ. Daw li xemx il-libsa tagħha fuq isħab sieqa tistrieħ. Intom anġli għaddejja tal-ġenna, inżlu mill-ola smewiet, u mal-ilħna tal-arpi tal-fidda ta' mħabbitkom semmawna il-ħlewiet. Is-sultana li Alla ħatrilkom ġejja fostkom minn art il-bnedmin, u xebba minn dejjem bla teba, l-akbar aġeb li qatraw is-snin. Tila s-sema wiċċa jiddi bħaż-żernieq ta' jum sabiħ, daw li x-xemx il-libsa tagħha fuq isħab sieqa tistrieħ. Omna Marija kellha post speċjali fil-qalb u l-pinna ta' Dunkarn. Lila kiteb qatt ta' poeżiji u nnijiet popolari reliġjużi lil Madonna taħt titli differenti. Illejla għażilna 4 minn dawn. L-Ave Marija ta' Lourdes, l-Ave Marija ta' Fatima, Isma' Ħalanja u fil-ħlewwa ta' Mejju. Meta għamel l-arranġamenti mużikali għal din il-kullana ta' innijiet popolari Marjani, Maestro James Chappell ta' l-isem Slim Alik Marija. Mal-kor parrokjali u l-orkestra jinaqdu s-solisti Lea Bonici u Katrina Tanti.
Tislima mek tassew sabiħa l-Omna Marija b'versi tal-poeta nazzjonali Duncan Sajla. Biex tfakkar il-75 anniversarju ta' Doma tal-Assunta apparti logo iddisinjat mis-Sur Anthony Farrugia, il-parroċċa għażlet bħala tema vers mit-talba ta' Salve Regina, ippreżentat lil Marija Assunta bħala ħajja, ħlewwa u tama tagħna. Is-Salve Regina li se titkanta mis-sopran Karin Camilleri i-kompożizzjoni li l-Maestro James Chappell immużika fis-sena 2003 meta l-parroċċa ta' Ħaddingli kienet qed tiċċelebra t-325 sena mit-twaqqif tagħha. Nisimgħuha kull sena fit-tmiem l-ewwel għasar lejlet il-festa u f'verżjoni bandistika fil-bidu tal-purċissjoni bl-istatwa ta' Santa Marija nhar il-festa. Kif se tinnotaw fit-tmiem, il-kompożitur jindirizza lil Madonna dirett bisimha. Salve Marija, bħal donnu irid juri l-qrubija bejn il-poplu ta' Ħaddingli u l-patruna tiegħu.
Id-devozzjoni lejn Marija mtella fis-sema bir-ruħ u bil-ġisem hi mifruxa sew f'pajjiżna. Santa Marija hija ddikjarata bħala patruna speċjali tal-Gżejjer Maltin. 11 il-parroċċa 9 f'Malta u 2 f'Għawdex huma ddedikati lil Santa Marija. Għandna wkoll santwarju tant għażiż għalina lkoll, is-santwarju tal-Madonna ta' Pinu, li t-titular tiegħu juri t-tluħ fis-sema tal-Verġini Marija, kwadru devot li għandu il-fuq minn 400 sena. Nistieden lir-rettur ta' dan is-santwarju Monsinjur Carmelo Refalo biex jagħmel id-diskors ta' din l-okkażjoni. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej. Maħbub Arċipriet, rispettabli sindku, mistednin, dinglin, devoti tal-Madonna, kull min iħobb il-Madonna jħobb il-ħaddingli u jħobb verament din il-Knisja. Huwa mument mill-iktar sabiħ illum li flimkien mal-orkestra s-surmast, il-kor, żgħar u kbar, ġejna biex infakru xi ħaġa li tolqotna mill-qrib. Tolqotna mill-qrib għal fatt li aħna, il-koll kemm aħna, qed infaħru lil Alla għax Marija, Santa Marija, ħallit il-qabar vojt. Kellha raġun tgħid infaħħar il-kobor tal-mulej. Għaliex aħna l-fundatur tagħna, Sidna Ġesu Kristu, ħalla qabar vojt. Hekk biex nitkellmu f'lingwaġġ il jifhmu kulħadd, għal ħafna nies il-mewt hija full stop kbir. Għal min jemmen koma, kontinwità lejn milja. U għalhekk dak li qed nagħmlu llejla ma jridx ibatna d-dar b'qalb vojta. Ħajja bla skop, ħajja bla direzzjoni. Interessanti huwa l-fatt dak li ġara 75 sena ilu qed jinbena fuq il-kelma talla. Min ġie Malta tafu x'qalilna. X'inkien qed jikteb lill-komunità tiegħu għalhekk. Kristu kien imqajjem tassew mill-imwiet. Aħna inxandru l-ħajja mhux il-mewt. Miet imma rxoxta. L-ewwel fost dawk li raqdu. Il-bnedmin kollha jmutu f'Adam, il-koll kemm aħna. Minħa l-ħajja jieħu l-mewt. Imma l-koll jieħdu l-ħajja fi Kristu. Il-koll jieħdu l-ħajja fi Kristu. L-ewwel Kristu, isemgħuh il-San Pawl, wara dawk li huma ta' Kristu. Dik il-kelma wara dawk li huma ta' Kristu, xemm miżbaħ minn dik li kollha kemm sabiħa. Santa Marija, kollha kemm qaddisa, kollha kemm imbirka, kollha kemm tjubija, kollha kemm żbuħija. Iva, tinteressana li aħna nħobbu l dillom, għax il-kbira din Kristu qam. Marija ma baqgħetx fil-qabar, il-kbira din li aħna imsejħin biex nirxuxtaw. Aħna msejħin biex inqumu. Fl-aħħar wara dil-ħajja iwa, imma l-lejla il-Madonna qed tgħidilna ersqu lejn ibni għax hawn minn minkom għandu bżonn jirxoxta, iqum, jiġi fuq saqajh. Jaqbad it-triq li kien tilef b'xi mod jew ieħor. Le mhix okkażjoni li qed tfaħħar l-Alla permezz ta' Marija għal xejn. Kien il-Papa Piju 12. Kiteb eżortazzjoni Kostituzzjoni Apostolika, semmija Munificentissimus Deus. U l-kelmiet tal-ewwel ta' Novembru ta' 75 sena ilu aħna niddikjaraw.
Aħna nixtiequ nippronunzjaw irwieħna, niddefinixxu dak li l-Knisja dejjem emnet li Marija wara li ħadet il-kors tagħha, il-ħajja tagħha fuq din l-art, kienet imtella fil-glorja bir-ruħ u l-ġisem. Bir-ruħ u l-ġisem. Alla tagħna jmut ma jmutx. X'jismu Alla tagħna? Imħabba. Għax l-imħabba ma tmutx, Alla tagħna jgħix u kull min imisma' din l-imħabba bħal mamlet il-Madonna tgħix u magħha ngħixu aħna l-koll. Festa li mhux biss tfisser li l-ġisem ta' Marija ma sabx it-taħsir tiegħu fid-dalma tal-qabar, mhux hekk biss tfisser li saret rebħa fuq id-dnub, ix-xitan, imma fuq kollox illum rebħa fuq il-mewt. Dak li ġie pronunzjat 75 sena ilu, il-Knisja kien ilha żommu, il-kamp tiegħi fl-istudju l-patristika tressaqni ħafna lejn dawk in-nies antom tafu li llum biċċa antika hija prezzjuża. Ħansemmilkom tliet kitbiet żgħar ta' nies illi fil-bidu tad-devozzjoni lejn il-Madonna ħallewlna kelmiet mill-iktar prezzjużi. 3. L-ewwel San Ġwan ta' Damasku. Aħna l-belt għandna l-Madonna Damaxxena marbuta ma' San Ġwan Damaxxenu. Dan twilet fis-sena 675. Kien jgħix ġewwa Ġerusalemm. Kien jiġbor in-nies ħdejn il-qabar vojt tal-Madonna. Kienet tkun il-festa preparata ħafna ta' tluħ fis-sema tal-Madonna. U issa li ma kienx baqa' iktar konflitti kristoloġiċi qegħdin lejn is-6-7 seklu u l-Knisja qed tiffoka fuq il-Madonna. U jagħmel deskrizzjoni mill-iktar sabiħa, nagħmel żewġ kelmiet biss. Il-Madonna tmut u jiġu d-dirajn ta' Ġesu jilqgħuha. Interessanti. Iżomma bla taħsir ma titħassarx. Lil dik li kollha kemm hi sabiħa. U l-Madonna dak il-ħin tgħidlu dawn il-kelmiet, fidejk qed nintelaq. Ġismi mhux ħajitħassar fid-dalma ta' din il-qabar. Jiena u int qatt ma nistgħu ninfirdu minn xulxin. Jiena lqajtek fuq l-art, int qed tilqani fis-sema kemm hi sabiħa. San Ġwan Damaxxenu. Il-mewt tiegħu s-sena 750 jagħtina 3 omeliji ma nistax naqbeż dejn. Ħudu ftit paċenzja bija. Għaliex dawn il-kelmiet ikkwotawhom il-Papa meta ġie biex jgħid id-domma tal-qawmien. Itluħ fis-sema bir-ruħ u l-ġisem tal-Verġni Marija. U jgħid hekk, kien meħtieġ, juża ħafna drabi, kien meħtieġ li dik li ġarred f'ġufa lir-Redentur, lis-Salvatur, tiġi tagħmmar fid-dar tal-Alla għal dejjem. Isemgħu t-tieni waħda. Kien meħtieġ li dik li żammet integra iżbuħija l-verġinità tagħha ġisimha ma jitħassarx fil-qabar. Kien meħtieġ li dik li ħdejn is-salib ikkontemplat il-bina fid-tbatija u sejf nifdilha qalba issa hi li batit miegħu tgawdi, tifraħ miegħu fis-sema. Għax għamilt enfasi fuq kien meħtieġ. Il-kelma fl-oriġinal bil-Latin hija oportet. Il-kelma oportet fil-Vanġelu partikolarment ta' San Luqa kien meħtieġ li bin il-bniedem ibati, ikun miċħud, imut, imma fit-tielet jum iqum. Ara. U mbagħad juża San Luqa li ġie Malta ma' San Pawl. U x'jgħid? Jerġa' juża l-kelma oportet fil-Bibja, kien meħtieġ li naħbtu ma' gżira. Daqs kemm meħtieġ li l-bentalla sar bniedem biex il-bniedem jingħaqad malla, daqs kemm kien provvidenzjali u meħtieġ illi San Pawl jiġi hawnhekk fuq dil-gżira, provvidenzjali b'maltempata biex imiss il-qalb tagħna daqshekk ieħor
kien inevitabbli li dik li ġarret il-Ġesu f'ġufa u saret l-ewwel tabernaklu tiegħu ma tibqax taħt il-minġel tal-mewt imma tingħaqad għal dejjem biex aħna wkoll magħha nkunu nistgħu ningħaqdu ma' bina Ġesu. Imbagħad għandna ieħor Sant'Indrija minn Kreta, qegħdin is-sena 660-740. Da ta' 15 il-sena il-ġenituri tiegħu għamlu weda u ħaduh f'monasteru ġewwa Ġerusalemm Santa Saba. Fil-festa ta' Santa Marija kien jiġbor in-nies u għandna 4 omeliji minn tiegħu. Int isemgħu jgħid hekk din id-deskrizzjoni. Teżor divin. Għax inti ġarrejt lill-Alla teżor divin. Kolonna minn duda. Għaliex? Għax mietet il-Madonna. Anzi, fil-bidu jgħidu raqdet, id-dormizzjoni tal-Madonna. Inta għaddejt mill-mewt. Aħna ngħaddu mill-mewt. Immissa int pilastru ħaj, ara Santa Marija. Pilastru ħaj. Isa dik il-kolonna tan-nar illi l-poplu f'deżert mitluf kien jimxi biex jasal għall-art imwiegħda. L-aħħar ħanikwota lill-Papa li ġie mis-Sirja. Papa Sergio l-ewwel, dan kien ħobba ħafna l-Madonna. Is-Sirja qiegħda fl-aħbarijiet. U ġie Ruma u l-festi tal-Madonna, kemm tan-Natività u kemm tad-Dormizzjoni, l-Assunta, Santa Marija, taw importanza kbira. Tant li f'Santa Marija kien iħeġġeġ in-nies jiġu pellegrinaġġ u jmur jimxi mill-Foro Romano sa Santa Marija Maggiore, l-Knisja dedikata lil Madonna, fejn illum hemm mitfun Papa Franġisku. Interessanti li tant kien devot tal-Madonna Papa Sergio l-ewwel li kien imur skalz ħafi jitlob l-interċessjoni tal-Madonna. U aħna, il-Maltin u l-Awċin, aħna, min aħna, lilna l-Madonna tħobbna. Għalhekk il-preżentatriċi qalet patruna tal-Maltin u l-Awċin u m'hawnx daqshekk parroċċi f'Malta u Għawdex daqstant iddedikati lil Santa Marija, il-patruna tal-Maltin u tal-Awċin, tal-Gżejjer tagħna, tal-din, l-art ħelwa, l-om li tatna jisimha, ħares mulej, kif dejjem int ħarist. U lill-Alla nitolbuh, ftakar li bija l-oħla dawl, id-dawl tal-fidi. Int libbist, jiġifieri li lilien mill-mewt hemm il-ħajja Fader ħadd ma maru ġien. Ejwa, Ġesu maru ġien u rawħ u l-imħabba ma mititx u miegħu lill-għażiża ommu u ma ommu se jieħu lilna f'dik l-imħabba li ma tmut qatt. Qabel ninżel, ħallini nfakkarkom x'ġara fit-22 ta' Ġunju 1883 meta il-Madonna tkellmet bil-Malti, anzi kif jitkellmu n-nies tal-Arb, Għawdex. Kien hemm waħda mara, Carmela Grima, kellha raba lejn il-parti tal-Ġurdan, fejn illum hemm il-fanal ta' Ġurdan. U kienet imdorrija tgħaddi f'kappella, kif intqal tajjeb, kwadru 400 sena, kappella żgħira abbandonata, li kienet ħatiġi kkundannata x'kienet se taqa'. Abbandonata. U din mara kienet tiftaħ rixtellu, il-bieba għadha teżisti, tista' tara in-naħa ta' ġewwa, kien hemm il-muftieħ taħt ġebla, iġġibu minn hemmhekk, tiftaħ dar rixtellu u dik il-ġurnata. Ejja. Ma hu ħadd u ġew fil-kappella. Reġgħet ħarġet hemm barra. Qed tirrakkonta lill-konfessur tagħha, il-min tagħti x-xhieda, Monsiur Giuseppe Farrugia. X'inġiet biex terġa' tidħol saqajja waħlu mal-art. Il-biża' kien fuqha, ħasbet li ħatara id-dera tal-Madonna, imma tapinu il-Madonna ma deritx. Tapinu l-Madonna semmet leħina
U x'ħin daħlet qaltilha ħaddum sena ma tiġi. Int se timrat. Immejt lin-nies ixħerdu d-devozzjoni ta' tlet Ave Marijiet. Gustusa din. Tidher Lourdes ejdu r-Rożarju. Tidher Fatima ejdu r-Rożarju għal paċi. Tidher Malta tiġi ta' Pinu, issejjaħ u tgħid 3 Ave Marijiet. Kemm hu faċli ngħiduhom kieku nagħmluha proponiment illum. Għaliex 3 Ave Marijiet? Għax il-ġisem tiegħi 3 ijiem dam mitfun fil-qabar. 3 ijiem dam mitfun fil-qabar. U allura minn dik l-ikona fejn hemm il-Madonna u il-qabar isfel u vojt. Kif turi l-istatwa ta' Santa Marija? Imdawra mill-anġli, imma taħt riġlejja il-mewt ma rebħitx. Il-mewt ġiet magħluba. U allura bir-raġun aħna ħanħorġu minn hawn f'ġublew ta' tama, mimlijin tama il-kol kemm aħna biex ma dal-ferħ, ma din l-okkażjoni sabiħa, ma din isbuħija ta' Knisja. Imma isbaħ intom, il-poplu Talla, ma' udini jitfit mal-arċipriet biex nimxu lejn Marija u Marija tiħodna lejn is-saltna tas-sema. Ħalluni inselmilha flimkien magħkom u ngħidilha. Islim għalik, Reġina tal-Gżejjer tagħna. Saltan fi qlubna bl-imħabba tiegħek. Min għandu lilek għalfejn jitnikket. Tkebbes it-tama bil-wens ta' drijek. Islim għalik, Reġina ta' Malta tagħna. Sedda il-għaqda, il-paċi, jislim. Dil-qalb li tħabbat fil-qalb Maltija tixel it-tama, faraġ bla tmiem. Islim għalik, Sinjura tal-poplu tagħna. Lulid dil-art tal-qalbenin, ġrajja li tfakkar lejt tal-Assunta, l-Għoża u l-imħabba tagħna id-Dinglin. Viva Marija Assunta! Grazzi ħafna l-Monsinjur Carmelo Refalo l-kelma tiegħek mimlija tarif u talim li jott għalina l-koll. Awguri wkoll fil-ħidma f'data lilek bħala rettur ta' Santwarju Marjan tant Aziz għalina l-Maltin u l-Awċin il-Madonna ta' Pinu. Fl-aħħar parti ta' din l-Akkademja Mużiko-Letterarja se tindaq mużika u jitkantaw innijiet assoċjati mal-festa titolari lil Santa Marija iċċelebrata ħadd fuq il-15 ta' Awwissu. Huma siltiet li jinsabu f'qalbna u f'fomna. Fl-2019 l-Għaqda Żgħażagħ Brijużi Dinglin nediet kanzunetta oriġinali, Il-koll madwarek, espressjoni tal-ferħ u s-sens qawwi ta' għaqda li jinħass fost din il-komunità meta miġbura madwar il-patruna tar-raħal. I-produzzjoni kollha tal-post għaliex il-versi huma ta' Duncan Caruana u l-perit David Vassallo, fil-waqt li l-mużika kienet fdata fidejn Matthew Chappell, it-tlieta u liet ħad-Dingli. Il-lejla bil-permess ta' żgħażagħ Brijużi Dinglin din il-kanzunetta se tindaq għall-ewwel darba fil-Knisja Arċipretali verżjoni għall-orkestra. Tkanta Xarel Mekallef.
Proset Ċarell u l-orkestra kienu bosta l-poeti li b'kitbietom fakru il-ġrajja ta' 75 sena ilu meta il-Papa Piju XII ipproklama id-domma tal-Assunta. Fil-75 anniversarju Fra George Grek kiteb lil parroċċa ta' Ħaddingli l-poeżija Tifħir lilek u kollok sabiħa. Fra George twilet il-belt Victoria Għawdex. Huwa membru tal-Ordni tal-Monaċi Ċisterċensi tal-Osservanza Stretta jew kif huma magħrufa Trappisti. Ilu iktar minn 35 sena li daħal fl-abbazzija tal-Madonna tas-Santissimu Sagrament li tinsab fi Frattokje, qrib Ruma. Bħala trappist, Fra George jgħaddi l-ħajja tiegħu fix-xogħol, fis-skiet u fit-talb f'ħajja klawstrali. Tifħir lilek u sabiħa. Taqra Joyce Saliba. Anja ħelwa, noti mżewqa, biex lil ġmielek natu ġieħ. Daw li x-xemx il-libsa tiegħek, ismek Ani u rebbieħ. O patruna ta' raħalna, aħna u inti mwaħdin, qalbna tir, ruħna titenna, ġo dawk drijek mollijin. Taħt mantarek fiskenninna, tarka tagħna int fil-hemm. Bekk ir-rabta l-għandna miegħek le qatt mi se tintemm. O ġenna ta' Alla l-oli, taġġeb inti biqdusitek, blim zbuħija sidek pitrek, wiċċek xida ta' tjubitek. Nistħajjilhom kwikeb jiddu merfuqajn il-fuq għajnejk, u l-ħmura tal-ġmiel tal-għabex mixejn ħdejn il-wien ħaddejk. Tron ta' mħabba sa mill-bidu, fuq uliedek ħarstek żomm, ibnek riedek tkun sultana tal-ħolqien u tagħna l-omm. Fuq idejhom refawk l-anġli, fis-smewiet bozza wasluk, bax qatrini tal-etek u reġina ħatruk. Liema ferħ kien hemm fil-ġenna meta ntatta tħalt Marija, x'inni sbieħ kantawlek l-anġli, s-sema tant qdusija. Mhux tad-deb, mhux tad-djamanti, imma tal-kwiekeb o Marija, il-kuruna li ta' kibnek qaddisa u setana. Ma tifħir li sebbaħ ismek, li premġieħ ta' Piju XII, domma mqazza tal-Assunta, jollik aktar ma setax. O fawwara ta' kull grazzja, int taf kemm inħobbuk u li sal-aħħar nibqgħu tiegħek hawn f'riġlejk aħna nweduk. Xejn ma jnissel ferħ fi qlubna daqs il-ħars ħlejju tajnejk, berraħ bil-ġri bwieb il-ġenna ħalli niġu ngawdu ħdejk. Jekk hemm mument matul is-sena li jaqgħad lil Dinglin flimkien u jkun mistenni minn kulħadd u nar il-festa fil-għaxija. Fit-tmiem il-purċissjoni bl-istatwa titolari ta' Santa Marija qabel ma tidħol lura fil-Knisja Arċipretali jiġi esegwit l-innu l-kbir, inno alla Beata Vergine. Huwa innu li fih tara fejn tħabbat tassew il-qalb ta' Dinglin, speċjalment lejn it-tmiem fejn wara il-parti solo minn tifel jew tifla u s-sem tat-tenur jingħaqad mal-kor poplu sħiħ u b'vuċi waħda jlissen. Il-ġnus kollha isejħulek imbirka, ismawiet jagħtuk qima u ġieħ, waqt li aħna ulied ta' Ħaddingli ngħidu viva dak ismek sabiħ. Il-lejla se ngħixu dak il-moment bl-innu l-kbir se jitkanta fil-verżjoni oriġinali bit-Taljan. Sinjuri, inno alla Beata Vergine, kliem ta' Monsinjur Fortunato De Bono u mużika ta' Maestro Pacifico Scicluna.
grazzi lill-orkestra, lit-tenur Charles Vincenti u l-ċkejkna Martina Tanti kollha taħt id-direzzjoni ta' Maestro James Chappell għall-innu l-kbir Innu alla Beata Vergine. Ħaqhom applaws ieħor, Sinjuri. Nar il-festa titolari kif jintemm l-innu l-kbir, l-istatwa artistika u devota ta' Santa Marija tibda diħla fil-Knisja Arċipretali fejn tintlaqa bl-antifona Odie Marija li se tindaq u titkanta issa. Din l-antifona hi kompożizzjoni li saret apposta għal parroċċa ta' Ħaddingli minn Maestro James Chappell. Odie Marija indaqqet l-ewwel darba nhar is-16 ta' Awwissu tal-2014 li kien lejlet il-festa titolari f'Ħaddingli. Reġgħet indaqqet lejlet il-festa tas-sena ta' wara fl-2015 fil-ġurnata tas-Sibt 22 ta' Awwissu. Dakinhar l-antifona ndaqqet fil-preżenza tal-Arċisqof Monsignor Charles Scicluna fuq talba personali tiegħu. Minnu fih wara iddikjara li din għandha tkun l-antifona tal-parroċċa ta' Ħaddingli. Dakinhar ukoll Monsignor Arċisqof kien eleva lil din il-parroċċa għad-dinjità ta' arċipretali. Id-donazzjoni tal-antifona Odie Marija mill-Maestro James Chappell lill-parroċċa ta' Ħaddingli ġiet issiġillata b'kuntratt notarili nhar l-4 ta' Ġunju 2016 biex hekk din il-parroċċa llum igburija b'antifona li hija esklusivament tagħha. Traduzzjoni tal-versi tal-antifona mill-Latin għal Malti taqra kif ġej. Illum il-Verġni Marija telat is-sema, ifirħu għax hi s-saltan ma' Kristu għal dejjem.
Qed noqorbu lejn it-tmiem ta' din l-Akkademja Mużiko-Letterarja organizzata mill-Parroċċa ta' Ħaddingli biex jitfakkar il-75 sena mill-proklamazzjoni tad-Domma tal-Assunta. Qabel l-aħħar innu messaġġ mill-Arċipriet il-Kanonku David Farrugia. Żgur ma kienitx mużika u kant li weġġalna widnejna, anzi, il-lejla niżlu wasel. Alla vorja mhux ix-xemx ta' wissu, imma fid-dalma ta' Novembru kellna dawl u sbuħija speċjali dis-sena. Taqblu miegħi? F'dan kollu għalhekk il-lejla inkun qed nonqos jekk ma nirringrazzjax mill-qalb u mir-ruħ lil daw kollha li ħadu sehem biex il-lejla tawna din l-esperjenza. Mhux kunċert, imma ngħidu li esperjenza. Esperjenzi bħal dawn tibqa' ġorrom f'qalbek u tgħożhom. Perli jew djamanti u l-lingwaġġ ta' Marija kewba fir-ruħ tagħna. Grazzi lil Maestro James Chappell li għamel l-arranġamenti orkestrali tas-siltiet li smajna u d-derieġa lill-kor, lill-orkestra u lis-solisti. Biċċa xogħol ta' ħafna ħsieb li għamilha mill-qalb bl-aktar mod professjonali u naf żgur b'sagrifiċċju imma bożza James, imma bożza. Grazzi mill-qalb. Lilek u l-familja tiegħek għax inkun qed nonqos. Lill-membri tal-kor parrokjali Reġina Ċeli, nistedinhom iqumu bil-wieqfa. Il-kol jagħtu s-sem tagħhom b'mod volontarju mhux biss f'din l-okkażjoni ma wkoll matulek ja sena fid-diversi funzjonijiet li jkollna. Magħhom ukoll lill-organista tal-parroċċa stajtu tapprezzaw kemm hu sabiħ il-kant u minn hawn inġeddet l-istedina. Min jaf ikanta, jien illum xtaqt kont magħhom, min jaf ikanta jersaq il-qudiem ħalli nsaħħu l-kor tal-parroċċa wkoll. Grazzi mill-qalb. Proset. Proset ukoll lill-kantanti l-oħra, nitlobhom ukoll li huma bil-wieqfa, lil dawk li bil-vuċi tagħhom ingħaqdu mal-kor. Is-sopran Kerin Camilleri, it-tenur Charles Vincenti, il-kantanta Xarel Mikallef u s-solisti żgħar tagħna Leja Bonnici, Katrina Tanti u Martina Tanti. Nuri wkoll l-apprezzament tiegħi lill-mużiċisti kollha li ffurmaw l-orkestra. Grazzi tal-li lqajtu l-istedina tagħna. Lill-qarrejja tal-poeżiji, is-Sinjura Rita Karwana u s-Sinjura Joyce Saliba. U min kien li żjed normalment f'dan il-podium matul din iċ-ċelebrazzjoni lil Fiorella Paċ tal-preżentazzjoni. Fl-aħħar nuri l-apprezzament tiegħi mhux għax l-inqas, anzi onorana bil-preżenza tiegħu, il-Monsinjur Carmelo Refolo li taħtu saret din l-Akkademja taħt il-patroċinju tiegħu. Monsignor Refalo kif smajna għadu kif jibda l-Ministeru tiegħu bħala rettur tas-Santwarju tal-Madonna ta' Pinu u dan xogħlu jgħidilna ejja wkoll, ejjew ta' Pinu għax il-Madonna hemmhekk mhux tismiżjed imma turi għoża partikolari, nafuha.
donnok tinqata mid-dinja normali, tippreżenta dak li ikun hemm fil-ħajja tagħna u f'dak iskiet tal-ejja tibda tinbet ir-risposta ta' dak li għal Alla m'hemm xejn li ma jistax isir. Grazzi Monsinjur tax-xhieda, tal-ħeġġa u tal-kelma milquma u għarfa tiegħek. Grazzi mill-qalb. Nispiċċa bistedina u appell nħeġġixkom sabiex għada issa is-sibt inkunu hawnhekk ukoll fil-Knisja fil-għaxija għal quddiesa tarat il-ħajl lill-Alla u lill-Madonna għal din l-okkażjoni. Il-quddiesa se tiġi ċċelebrata minn Monsinjur Joseph Sultana, Segretarju Pastorali Djoċesan ta' Għawdex, li sa ftit ġimgħat ilu kien għadu l-Arċipriet tal-Katedral ta' Għawdex iddedikat ukoll lill-Assunta. Qed nagħtukom ukoll santa ta' tifkira b'talba li bdejna ngħiduha fil-parroċċja tagħna sa mill-festa tal-Annunzjata, nixtieqkom li ngħiduha flimkien. Is-santa kienet fil-fuljett, tistgħu issibuha minn hemm, ejjew nitolbuha flimkien. Qaddisa Marija, għallemna nemmnu, nittamaw u nħobbu flimkien miegħek, ħalli narfu dejjem aktar nilqgħu lil Kristu ibnek fina u nwassluh lil ta' madwarna. Urina triq lejn is-saltna tiegħu u mexxina int fil-mixi tagħna għas-sema pajjiżna. Nitolbuha ħuti lil Madonna għax tassew hija ħajja, ħlewwa u tama tagħna. Proset u grazzi lil kulħadd. Grazzi Arċipriet fisem il-parroċċa nirringrazzjaw lilek Arċipriet u lill-kleru lil diversi entitajiet fih dan il-parroċċa fosthom il-Kunsill Pastorali Parrokjali, il-Kumitat Festa Esterna u l-Kummissjoni Pastorali Diġitali li waslet din l-Akkademja f'xandira diretta fuq il-paġna ta' Facebook u lill-Amministrazzjoni tal-Istazzjon UTV li xandara wkoll dirett. Grazzi wkoll lis-Sagristana u lill-volontira tal-parroċċa involuti fl-armar, il-loġistika, l-arranġamenti tal-fjuri, it-tindif, ushering, fotografija, videografija u midja. Il-parroċċa grata l-għajnuna li tal-Kunsill Lokali ta' Ħaddingli u Reġjun Punent li b'kollaborazzjoni magħhom ġiet organizzata din l-Akkademja Mużiko Letterarja. Grazzi wkoll lis-soċjetajiet mużikali li għenu billi jipprovdew strumenti, tamir jew oġġetti oħra, dawn huma l-Għaqda Mużikali Santa Marija ta' Ħaddingli, is-Soċjetà San Pawl Banda Konti Ruġġieru tar-Rabat u s-Soċjetà Filarmonika San Pietru Banda Birzebbuġa. Ħajru wkoll liż-żgħażagħ Brjużi Dinglin għall kollaborazzjoni tagħhom. U grazzi kbira lilkom ilkoll tal-preżenza tagħkom. Wara l-aħħar innu nistieden lil dawk li qatt ma kellhomx iċ-ċans jaraw il-wirja li qed tittella fil-Knisja mill-Kumitat Festa Esterna dwar l-anniversarju tad-domma biex jersqu lejn in-nava tax-Xelluk u jaraw dak eżebit. Fuq it-suntier se jiġi servut kafè lil kulħadd ġentilment offrut mill-kumpanija Sikulo Kafè li nirringrazzjawhom ta' dan il-ġest. Għall-eluq ta' din l-Akkademja Mużiko Letterarja waħda mill-inizjattivi ewlenin li bihom il-parroċċa qed tfakkar il-75 anniversarju mill-proklamazzjoni tad-domma tal-Assunta, nistieden lil kulħadd jingħaqad fil-kant tal-innu popolari tal-parroċċa ta' Ħaddingli, lil Marija Assunta. Dan hu innu li ħafna jafuh bl-amment però għall-benefiċċju ta' kulħadd il-kliem jinsabu stampati fil-paġna ta' wara tal-fuljett tal-kwindiċina tal-festa li tqassmu fil-bankijiet u s-siġġijiet biex ilkoll nieħdu sem. Nitlobkom biex tqumu bil-wieqfa. Il-lejli tajjeb lil kulħadd u Viva Marija Assunta.